Waqt intervista li saret il-ħadd filgħaxija f'Marsa Xlokk, il-mexxej Laburista Roberta Bela konferma li ilu jaf bis-serq mill-benefiċċji soċjali sentejn sħaħ iżda ma għamel xejn skontu biex ma jtellifx lill-pulizija. Meta kien affaċċjat mistoqsijiet dwar l-iskandlu ta' miljuni ta' euro mill-benefiċċji soċjali, Roberta Bela nfex f'attak partiġjan filwaqt li kompla insisti li l-Customer Care ta' Kastilja m'għandu l-ebda involviment f'dan il-każ, ser illi issa m'għadux biss allegazzjoni imma huwa fatt konfermat bil-qorti. Fatt li Bela ilu konxju tiegħu sentejn sħaħ. Dak li ġie rapportat mit-Times of Malta huwa dak illi ħareġ mill-indaġni tal-korp tal-Pulizija. U dan qed nitkellmu sentejn ilu. Għażilt li tistenna sentejn biex Għaliex bl-ebda mod ma ridna illi l-inkjesta interna amministrattiva tfixkel l-investigazzjoni tal-korp tal-Pulizija. Viżibbilment aġitat, Roberta Bela nfex jattakka mhux biss lill-Partit Nazzjonalista iżda anke lill-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi u lill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, dan filwaqt li hu stess spiċċa jitkellem dwar ix-xiri tal-voti. Illi dan kien x'eżerċizzju li kien imkoordinat minn Kastilja, illi lan tiegħu kien ix-xiri tal-voti. Jien ġejt ingannat inħossni għax mistom bdew mill-laqbuta. Kif jgħid il-mat il-ħuta minn rasek inten? tħoss niqdew bik. Biex għawdu ma. Iż-żgħir issa qed jitkisser u l-kbir ma jintmiss. Lill-partitarji tiegħu f'Marsa Xlokk Roberta Bela qalilhom milli dwar dan il-każ diġà ntrefet responsabilità sentejn ilu meta rriżenja l-eks deputat Laburista Silvio Grixti, iżda baqa' ma qalx min se jġorr responsabilità issa għal fatti ġodda u l-provi li qed joħorġu llum u li jimplikaw direttament lill-uffiċċju tiegħu. Intant fl-intervista Roberta Bela baqa' moffra l-ebda soluzzjoni għall kriżi tal-iskart, dan filwaqt li ammetta li l-iskeda tal-ġbir tal-iskart ma ħadmitx f'kull lokalità. U meta mistoqsi dwar it-traffiku, Roberta Bela qal illi l-problema hija l-karozzi bil-pjan ċiwaj, problema illi ġaba bidejh il-gvern tiegħu stess.